Jekk hemm storja vera hi dik dwar l-invoices folots li kienu qed joħorġu bħala parti mill-iskema Pagi PN. Kien dan il-messaġġ f'konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista li matula kien innotat kif il-Partit Nazzjonalista ta' Simon Busuttil immonta l-kampanja dwar Egrant biex jipprova jaħbi l-iskandlu kbir li ħakemm lilu. Id-deputat mexxej tal-Partit Laburista Chris Cardona u l-Ministru Owen Bonnici saħħu dan waqt konferenza tal-aħbarijiet bil-Ministru Cardona jgħid kif dan juri l-falsità tal-Oppożizzjoni. Hija storja mhux fabbrikata l-invoices tad-DB Group, però fuq invoices li huma fabbrikati. U naħseb li din hija ċara li biex jatti din l-istorja għandna l-invenzjoni avventuruża ta' Simon Busuttil illi niżżel il-politika fl-iktar livelli baxxi illi qatt għexna f'dawn l-aħħar snin. Il-Ministru Owen Bonnici wkoll innota kif l-uniku storja veru hi dik tal-invoices fabbrikati tad-DB fejn kienu qed jitħallsu eluf kbar ta' euro għal pagi ta' uffiċjali għolja tal-Partit Nazzjonalista. Bonnici fakkar kif il-każ tal-Egrant mhuwiex l-ewwel darba li l-kap tal-Oppożizzjoni tkellem mingħajr provi. Iva, meta kien hemm il-każ tal-libel ta' Kiċ Kembri meta seta' Simon Busuttil jgħid il-fatti li għandu fideh u l-informazzjoni li għandu fideh, Simon Busuttil dawwar dembu, telaq barra mill-awla u uża l-liġi biex jipprova jirbaħ iż-żmien. Dan huwa prova oħra li Simon Busuttil qed jikdeb, m'għandux fatti fideh, m'għandux informazzjoni fideh u l-verità hija li Simon Busuttil huwa fals.